Il-membru parlamentari Ewropew Laburista Alexa Saliba reġa' ġie elett fil-kariga ta' Viċi President fih dan il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew. Din it-tieni darba li Alexa Saliba se jkollu dan l-irwol importanti wara li kien diġà ġie elett 3 snin ilu. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela awgura lilha Saliba u saħaq kif din mhux biss ikkonferma tal-ħidma ma taqta' xejn tiegħu, iżda tar-rispett mistħoq li jgawdi fil-Parlament Ewropew. Stqarrija mill-Uffiċċju tal-Ewroparlamentari Laburista qalet li d-daqs ta' Malta jagħti prestiġju akbar lil din il-ħatra aktar u aktar meta pajjiżi kbar b'delegazzjonijiet imdaqsin għandhom seta' ikbar fil-proċess tal-għażla u normalment deputati minn stati żgħar jintgħażlu għal darba waħda biss. Il-ħidma sewja u riżultati eċċellenti li kiseb matul l-aħħar leġislatura mingħajr dubju għenu biex Alexa Saliba seta' jikseb dan is-suċċess u dan l-irwol prestiġjuż se jgħinuh biex ikabbar isem Malta fl-Unjoni Ewropea. Huwa ta' sodisfazzjon kbir għalija u anke d-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew illi għat-tieni darba konsekuttiva ġejt afdat mill-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi sabiex inkun parti mill-grupp ta' tmexxija tat-tieni l-ikbar grupp politiku fil-Parlament Ewropew bħala Viċi President ta' dan il-grupp. Dan responsabilità ser inkompli nużaħħa kif għamilt matul dawn l-aħħar snin sabiex inkompli nimbotta l-qudiem il-prinċipji l-ambizzjonijiet tagħkom iċ-ċittadini Maltin u Għawċin, tagħkom iċ-ċittadini Ewropej. Imma l-ewwel qabel kollox ser inkompli nuża din il-pożizzjoni sabiex dejjem u kullimkien inkompli nimbotta l-qudiem l-aqwa interessi ta' pajjiżna, ta' Malta u għawdex tagħna. Is-Soċjalisti u d-Demokratiċi huma l-akbar grupp politiku bitwemmin xellugi u ċentru xellugi fil-Parlament Ewropew u f'din il-leġislatura se jerġa' jkollu tieni l-akbar rappreżentanza b'136 deputat. Il-grupp mmexxi mill-President Iratxe Garcia Perez li reġa' ġiet ikkonfermata din il-ġimgħa u 9 viċi presidenti li l-koll ikollhom portafoll speċifiku. Fl-aħħar leġislatura Alexa Saliba kien responsabbli mill-innovazzjoni, l-intelligenza artifiċjali u titjib fl-isfera diġitali.